Il-Partit Nazzjonalista huwa konxju li l-kuntest tal-familja Maltija inbidel, kif inbidel ukoll il-kuntest tax-xogħol li sar iktar versatili. U dan kollu qed joħloq pressjoni żejda fuq il-familji biex ilaħqu max-xogħol l-impenji tal-familja u d-dar kif ukoll it-trobbija tat-tfal. Irridu nimmiraw il-kundizzjonijiet u l-opportunitajiet fuq il-post tax-xogħol kif ukoll il-policies li għandhom x'jaqsmu mal-ħajja tal-familja biex il-ħaddiema jingħataw aktar drittijiet u biex il-koppji jkunu jistgħu jilaħqu max-xogħol mal-familja kif ukoll mal-ħtiġijiet tad-dar. Bernard Grech sellem il-ħidma ta' David Casa li fuq livell Ewropew ħadem fuq is-suġġett tal-work-life balance. Din id-direttiva ġiet injorata mill-Gvern Laburista u Gvern ġdid Nazzjonalista irid jibni qafas sod li jassigura bilanċ tajjeb bejn ix-xogħol u l-familja b'numru ta' proposti u inċentivi. Il-Partit Nazzjonalista se jestendi il-paternity leave għal missier minn ġurnata waħda għal 15 ġurnata. Dan il-leave jitħallas kollu mill-Gvern. Ikun introdott ħlas li żewġ ġenituri waqt il-perjodu tal-parental leave, 8 ġimgħat ta' parental leave offrut lil kull ġenitur imħallas mill-Gvern. Gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista jagħti lil ġenituri self-employed maternity, paternity u parental leave bl-istess kundizzjonijiet ta' ġenituri li huma impjegati. Bernard Grech wiegħed li jekk jingħata l-fiduċja joħloq skema ta' appoġġ finanzjarju għal servizzi ta' nanny jew child minding ma' tfal għal ġenituri ħaddiema inkluż dawk self-employed. Dan permezz ta' sussidju jew tax rebate ta' 50% tal-ispiża għal użu ta' servizzi ta' nanny fid-dar għal ġenituri jew ġenituri li jaħdmu. Qed ikun propost ukoll li s-sick leave tal-ġenituri jkun jista' jintuża wkoll fiċ-ċirkostanza li t-tfal tagħhom ikunu ma jifilħux jew ikollhom xi inċident li jitlob il-preżenza tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista se jagħti sussidju jew tax rebate għal għajnuna fix-xogħol tad-dar, id-dritt statutorjali li jitolbu għal temporary flexibility fir-rigward ta' x'ħin jibdew u x'ħin jispiċċaw, id-dritt lill impjegati kollha li jitolbu biex jaħdmu mid-dar għal numru ta' ġranet fil-ġimgħa. Gvern ġdid Nazzjonalista jgħin lil min iħaddem li jinvesti f'amara ergonomika għal ħaddiema li jaħdmu kemm mill-uffiċċju kif ukoll mid-dar. Dan filwaqt li min iħaddem irid jassigura wkoll li l-ħaddiema jiġu provduti bl-apparat kollu neċessarju għal ħidma tagħhom kif ukoll Wi-Fi b'xejn. Bernard Grech spjega wkoll li l-Gvern immexxi minnu jaċċerta li l-impjegati jistgħu jaħdmu sa 10 tim matul il-maternity, paternity jew adoption leave biħlas. Il-Partit Nazzjonalista jrid li l-impjegati jitħallew jaħdmu sa 20 ġurnata matul il-parental leave biħlas u se jkunu protetti l-ommijiet tqal fuq il-post tax-xogħol billi tiġi emendata l-liġi. ċert illi b'dawn il-miżuri u oħrajn li jagħtu wkoll forsi nesqu l-qudiem fi snin ġejjin jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja inkunu qegħdin nagħmlu dan possibbli fil-waqt kulħadd jifhem li barra drittijiet kulħadd għandu l-obbligu biex flimkien ikonna Malta aħjar. Jien miegħek għal Malta. Kien Kutajjar, Net News.